Mutlak Mohammed ta' 23 sena mis-Sirja inżamm arrestat wara li tressa il-qorti akkużat li ġar strument jaqtaw bil-ponta fil-pubbliku mingħajr il-permess li kiser il-paċi pubblika u li ma kienx libes il-maskla. L-ispettur Rodri Kattart spjega li l-akkużat ġie arrestat wara li daħal rapport l-Assa tal-Ħamrun li fit-Triq il-Kbira San Giuseppe kien hemm raġel konfuż bla flokk u b'sikkina mdaqsa f'idu. Fil-qorti huwa wera borsa tal-karti kbira bis-sikkina fiha. L-akkużat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih u qal li ma jiftakar xejn, ma saret l-ebda talba għal ħelsien mill-arrest hekk kif l-imputat m'għandux post fiss fejn jgħix. Pierre-Eric Michael Hjelm ta' 33 sena mill-Iżvezja tressaq il-qorti mixli b'akkużi relatati ma' frodi tal-kumpanija li kien jaħdem fiha. Dan kien jammonta għal 17,700 euro. L-ispettur Anthony Sherry spjega kif l-akkużat ammetta mal-pulizija u wara x-xewqa li jrot lura l-flus li ħa mingħand il-kumpanija. L-akkużat irrifjuta li jkun assistit minn avukat u wieġeb ħati tal-akkużi miġjuba kontrih. L-avukat li dera l-kumpanija Safegate Limited spjega kif wara li tkellmu mal-akkużat huma qed jitolbu li jkunu mħallsa l-flus lura bi ħlasijiet ta' mhux inqas minn 1,000 euro fix-xahar. Il-qorti għalhekk tat sentenza ta' sentejn ħabs sospiżi għal 3 snin u ordnatu jħallas il-flus lura lill-kumpanija. Raġel barrani nata sentenza ta' 3 xhur priġunerija wara li tressaq il-qorti u wieġeb ħati għall-akkuża li kellu fil-pussess tiegħu dokument fals. Isem l-akkużat ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti wara li leqet it-talba tal-prosekuzzjoni. L-ispettur Frankie Sammut spjega fl-awla li l-akkużat ammetta mal-pulizija u kollabora.